L-ewwel marridu nbidlu huwa l-attitudni. Ġi mhux biss l-ċuħ imma l-attitudni. Mela jekk ġej in-nies magħna anke jekk huma ġodda li għandhom attitudni żbaljata mhumiex welcome mal-Partit Nazzjonalista. Jekk hemm nies illum fil-Partit Nazzjonalista, fil-grupp parlamentari li mhumiex lesti jbidlu l-attitudni, allura lanqas huma ma huma welcome iktar fil-Partit Nazzjonalista. Mela di mhux biss jekk intix anzjan, jekk intix żagħżugħ, jekk ilekx fil-politika, jew jekk intix ġdid, ma jekk intix lest li tbiddel l-attitudni tiegħek. Għaliex? Għaliex l-elettorat Malti irid attitudni ġdida fil-Partit Nazzjonalista. U x'inhi din l-attitudni? L-ewwel ħaġa attitudni sinċira ta' umiltà. Illi aħna ma nafux kollox. Illi aħna ma nippreġudikawx il kulħadd. Illi aħna ma nsalbux il kulħadd. Illi aħna ma naħsbux li qegħdin f'xi torri ta' lavorju li aħna aħjar minn kulħadd. Li aħna ma naħsbux li aħna biss nistgħu niggvernaw. Li aħna ma naħsbux li aħna għandna l-bidu u t-tmim ta' kollox. Din hija l-attitudni umli li biha rridu nersqu quddiem l-elettorat. U allura din l-attitudni ħad tkun qed turi l-elettorat l-ewwel ħaġa. Illi fejn fil-passat żbaljajna qegħdin nifhmu li żbaljajna tant illi bdilna ma qed nuru wkoll l-elettorat illi aħna nbidilna għaliex b'mod umli lest li anke nirriġeneraw mhux biss l-uċuħ imma wkoll il-proposti, anki l-policies u anki l-attitudni. Ħalli tassew nkunu hemmhekk għall-individwu u l-individwu nħarsu lejh fajnejh mill-livell tiegħu u mhux mill-għoli l-isfel. Din l-attitudni mhijiex iktar aċċettabbli fil-Partit Nazzjonalista.